Il-kandidat Laburista Ian Castaldi Paris ingħata rwol ġdid bħala chairperson ta' Identity Malta. Dan hekk kif il-gvern ta' Joseph Muscat f'nofs il-vakanzi tal-Għid ħabbar tibdil f'din l-aġenzija li kienet fiċ-ċentru ta' numru ta' każijiet fosthom il-mod kif inħarġu viżas lil barranin. F'istqarrija l-gvern qal li qed jifret fit-tlieta l-entitajiet ta' Identity Malta, il-Malta Residence and Visa Agency u l-Individual Investors Program, l-IIP, jiġifieri il-programm tal-beħ tal-passaporti. Dan ġara wara li ġew emendati 3 avviżi legali li jirregolaw l-att għall-amministrazzjoni pubblika. F'istqarrija l-Gvern ħabbar li issa kull entità se jkollha chairman u bord ta' diretturi li se tkun immexxija minn kap eżekuttiv. Għal dan il-għan il-kandidat Laburista Ian Castaldi Paris ingħata rwol ta' chairperson ta' Identity Malta waqt li Anton Sevasta se jkun il-kap eżekuttiv. L-entità responsabbli mill-beħ tal-passaporti, l-IIP, se titmexxa minn Francis Mifsud bħala chairperson u minn Jonathan Cardona bħala kap eżekuttiv, waqt li l-entità responsabbli mir-residenzi u l-visas se titmexxa minn Nadetta Zoppardi bħala chairperson u Rodrik Kutajer bħala kap eżekuttiv. L-Aġenzija Identity Malta li oriġinarjament waqfet mill-gvern ta' Joseph Muscat u li issa qed tinqasam fi 3 entitajiet separati kienet fiċ-ċentru ta' appell mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Appell biex din l-Aġenzija ma tibqax tikser il-liġi u tgħaddi lill-Partit Nazzjonalista u lill-Kummissjoni Elettorali l-listi kompleti ta' persuni li għandhom dritt tal-vot. Dan fid-dawl tal-mod kif l-istess aġenzija kienet qed taħbi ċertu ismijiet.